biex tasal jista' jkun li hemm ingredient nieqes. U normalment aħna nippruvaw tablet billi aħna nfittxu dik it-trend il-ġdida li ħarġet, ħan nisma' x'qalet taħdejja, ħan nara x'qalt lil ġara, eċetera, eċetera. Imma normalment ma nfittxux forsi l-iktar affarijiet li hija kruċjali. Dik li bl-Ingliż jgħidula li nkunu accountable. Li jkun hemm xi ħadd jew grupp ta' nies illi mhux biss waqt li qed nagħmlu qed jinkoraġġina, mela pereżempju mhux biss waqt xi session biex naħarqu x-xaħam qiegħda timbuttana u forsi tħeġġiġna għax ħankunu ħanajjew imma jitni dik il-kik. Imma wkoll importanti li jkun hemm xi ħadd li qed janalizzalna r-riżultati. Ngħidu aħna xi ħadd li qed isma' ħanara inti pereżempju kif bdejt. Meta dħalt hawnhekk ħanara l-starting photos pereżempju. Ħanara llum il-ġurnata x'inbidel f'dawk ir-ritratti. Ħalli jekk forsi ma tantx inbidel il-miżien, imma forsi nistgħu naraw xi bidliet anke fl-inċis. Diġà nkunu nafu li xi ħaġa tajba qiegħda ssir. U ngħidu aħna mela ħanippruvaw inbidlu hekk jew innaqsu hekk jew inżidu hekk. Ħalli forsi dawk ir-riżultati mhux biss jibqgħu għaddejjin, imma forsi jaslu naqra iktar malajr. U dak huwa x-xogħol ta' coach. Issa coach jista' jkun anke oħtok, jista' tkun anke l-ħabiba tiegħek. Imma studji sabu illi jekk ikun xi ħadd illi jkun espert fil-qasam, naturalment iċ-ċans li aħna naslu ħajkun ogħla. Allura llum nixtieqkom tiċċekkjaw. Jista' jkun li intkom ilkom tippruvaw ħafna metodi u ħafna affarijiet, però forsi dak l-ingredient li għandkom nieqes huwa dak ix-xi ħadd illi fejn hemm bżonn qed jiġdilkom widnejkom, fejn hemm bżonn qed jimbuttakom biex tagħmlu iktar kuraġġ, u fejn hemm bżonn anke qiegħed hemm biex jisma'kom imma jisma'kom biss. Niltaqgħu.